Tabbat kun iċċarġjatu. Xej break zaħir. Jista jonqos u aħna l-2000 u minna ħatija ma tantx kelli breaks, għandi bżonn iktar. Issa nara meta niddeċidi nieħu xi waħda off tajjeb. Jagħmellek tajjeb. Nara. Mela, Matteo sigħat magħna u aħna litteralment ma nafux minn fejn għandna nibdew għaliex issa kilna, iffangajna, żdidna. Jiena tfadalli xi nżid naqra iktar ukoll. Tfadalli Għalek l-avvenimenti. Sa 15 ta' Jannar jiena inkompli għaddej. Alright. Imma rridu nibdew ukoll nimxu fit-triq tajba. Ekku. Ara, Ġan, iktar ma tħalli żmien, iktar id-dum ma terġa' tidra bħal kwalunkwe oġġett. Meta huwa li tqala tfal jmorru l-iskola wara xi jumej vakanzi tal-midterm, jew wara xi 3 xhur is-sajf. Ħajjgħidulek was-sajf. U t-teacher żemmin jgħidlek it-tfal kważi jibdlu l-karattru fis-sajf, jidħol joħroġ mod u jidħol mod ieħor. Jiġifieri iktar ma aħna naqtaw, iktar ħansibuha diffiċli biex nibdew. Mela x'inhu l-appell tiegħi? L-appell tiegħi u dak li ħansemmu llum Ġan huma daqsxejn ta' passi konkreti. Tax se nagħmel biex nerġa' nkompli r-rutina li kelli jekk kienet rutina tajba. Jiġifieri min qed jarana. U jgħid tara minn nhar it-tnejn jien ħanerġa' nibda fuq ir-rutina, jagħmel ħażin. Ġieli jkun it-2 ta' Jannar, ġieli jkun nhar it-2 għax issa nserta ġimgħa taf kif nixbduha dritt. Da żmien naħseb issa l-aħjar pass ħajkun Ġan, il-bieraħ anke rajt l-aħbarijiet fuq dan l-istazzjon, il-famuż food bank. Illi donnu qabad. Illi dak li jkun flok ma ċertu ikel li jkun smaħu, jagħtih donazzjoni. U jien niftehmu kif inhi, jekk xi panettone, jekk lilek tħaxnek lil min tajtu mhux se traqqu. Però forsi lil min tajtu, peress li ma tantx għandu xieku ħanpoġġuha hekk milli stajt nifhem il-bieraħ, ovvjament ħatejnu ħafna iktar milli ħatejn lilek. Għax inti kil torma jissa sal-ponta ta' rasek, orrajt, u żejjed kollu żejjed. Però forsi għal ħadd ieħor li ma tantx jiekol allura tal-inqas forsi jieħu gost anke b'ċertu ikel. U jiena semmejta post tal-kas estrem li huwa xi panettone kollu zokkor. Però hemm ikel ieħor min jaf kemm nirċievu hampers aħna b'affarijiet differenti, ġifieri ta' min li issa nikklirjaw id-dar u bl-aħjar mod ikun li nagħtuh donazzjoni. Jiena dawk ma jinkwetawniex. Għaliex dak li jkun nemmen li jafsa fejn għandu jqassam u. Ma tantx tkun id-dar donnok Ġan. Le, mhux ma tantx inkun id-dar vera, ma tantx inkun Naħseb għalhekk mela. Le, ma li inkwetawni jiena min ikun id-dar u jgħidlek u leda li qed isemmi Matteus jiena ma qlajt xejn, jiena ngħix waħdi noqgħod kwieta ma tal-familja, eċċetera. Imma tiftaħ li l-cupboards biżelli tal-bott, baked beans. U dal-ħafna ikel kollu proċessat illi sfortunatament għadu jiddomina ħafna mill-ċent tagħna. Jiena dawk jinkwetawni. Ma jinkwetanix min kiel ma nafx kemm il-tip ta' gato differenti f'daw il-festi u issa ħajwarrabhom. Jien inkwetani min jiekol ta' kuljum ikel mhux tajjeb. Ekku. U l-qed isemmi inti jagħmel ħafna sens u fil-fatt jekk aħna jien ngħidu baqa' l-affarijiet tal-miliet u tajnihom karità. Klirjajna l-cupboards. What's next? Għax da jista' jkun li kif qed tajt inti hemm affarijiet li jiena qed nagħmilhom matul is-sena illi forsi qed jagħmluli bin-naqra iktar ħsara minn dawk il-ġimgħatej jew xahar ta' żmien il-miliet. Għax jien daqsxejn ta' perspettiva. Jekk inti f'daw il-ġimgħatej tkun totalment differenti mill-bqija tas-sena, qed nitkellmu fuq ġimgħatej minn ma nafx kemm il-ġimgħa li fiha sena. Jiġifieri f'ġimgħatej m'intix ħassar 52, grazzi. Mela 2 minn 52 mhux ħajkissru kollox. Però 50 oħra. Hemm 50 oħra, ġifieri ormai mhix skuża. Però importanti li ma jintilifx iktar żmien li tajt isma' issa wasal iż-żmien li nerġa' niffoka fuq fejn irid li nasal. U l-problema kif tkellimna daqsxejn anke l-aħħar darba jiena u inti Ġan. Hemm min laqqas biss għandu pjan. Dak jinkwetani. Dik hija l-inkwiet. U li nixtieq illum huwa mhux ġast li niġu back on track, imma li hemm bżonn wieħed ibiddel it-track tiegħu. On the right track irdu niġu fil-fatt. Prosit. U Ġan dak huwa l-punt kollu, illi l-ewwel trid tajt imma isma' jiena għalfejn ħanamel li ħanamel. Għax nisma' l-kelma famuża healthy u rrid inkun healthy għax bħalissa donna moda, għax taħdejja qed tagħmel dieta mela jiena biex nikkompetila. Jiena rrid insib il-why l-għalfejn tiegħi. Forsi għalija għal Matteus Grasso, ir-raġuni li jagħmel l-exercise regolari nofsija sura ta' nies hija biex iħossu ħafna aħjar, biex ikollu iktar enerġija, biex inaqqas mill-istress, biex jorqod aħjar, biex il-qomos jiġu sew, biex jilbes li jixtieq. Dak huma tiegħi. Ekku. Forsi ta' ma qed jara differenti. Ekku, titissib tiegħek personali. Fost l-affarijiet li nisma' mill-maġġoranza Ġan, irrid li jkolli l-waist pulit, il-koxox iżgħar, tajjeb, il-qatt tidjaq, tajjeb il-ħwejjeġ jiġu nisew, illi l-tfal nurihom b'eżempju
ta' xina nagħmel għax jinkwitawni dejjem bil-qiegħda, illi jiena bil-lejl irid norqod aħjar u nqum tajba, irid ikun stressjata, irid ikolli iktar pożittività. Dawk għandhom skop u allura dak ħajnhom jimmotivhom. Però lil min qed isegwini u jgħidli u jnotfadal li żmien. Dawk se jagħmlu. Prosit. Mela, l-ewwel nett anke għax il-mediċina llum avvanzat ħafna, ħafna nies qed jgħixu 100 u forsi anke fuqhom. Mela, bir-rispett kollu. Jekk inti għandek 50, avolja jemda nisma' l-iskużi, hemm ġieli għadin għal 30 ta' issa u kważi nitwereġ 30. Għadek tibda l-ħajja literalment, ġifieri diġà qed tħossok li kważi għal fuq li xkaffa. Anyway, mela ejja ngħidu li dak li jkun beda jgerger ta' 50. Realistikament hemm ċans tajjeb illi jekk juħsib saħħtu jgħix id-doppju ta' kemm hemmx s'issa. Mela forsi qabel meta jibdew joqorbu l-pensjoni jibdew jgħidu s-sadaq ta' 60. Illum, l-ewwel nett. Għandek żgur ara, żgur m'hemm xejn, imma jekk inti għandek 60 sena, taf illi jekk ħatejx tajjeb, u issa ħanejdu kif tgħix tajjeb, għandek 20 sena, qegħdin hemmhekk. U hemm possibilità li ħatejx. Anke iktar. Hemm possibilità li ħatejx 40 magħhom. Ekku. Jiġifieri dan anke każijiet ta' nies illi qabżu d-design tibqa' tarhom fiżikament attivi. Iva. Jew b'xi rota, għaliex? Għax il-ġisem dak li tkompli tieħ jagħmel ħajbqa' jagħmlu. Meta inti waqaft biex terġa' tibda ħajkun diffiċli. U dak wieħed mill-punti tiegħi llum ġan illi iktar mal-waqfa hija twila, iktar ħatkun diffiċli biex tibda mhux ġast mentalment, imma anke fiżikament. Imma dawn li jibqgħu dejjem eżempju suq ir-rota, dejjem jomu, dejjem jimxu, ġisimhom jibqa' itihom. Bl-Ingliż jgħidu. Min jien dawka x'jgħidu bl-Ingliż? If you don't use it, you lose it. Ngħidu l-floor manager tiegħi jien imma ma jridx jitgħallem. Ma jridx jitgħallem. Ma jridx jitgħallem. Anzi jifhem mod ieħor. Mela naħseb il-mistoqsija tiegħek kienet dawk illi s'issa qatt m'għamlu xejn, jista' jkun x'se jibdew jagħmlu. U ġan l-ewwel pass taf xi jkun li tiltaqa' miegħek innifsek. Tajt jiena realistikament xi jbeżżani. U hawnhekk bla ma trid tagħmel pass lura. Dak li jkun anke bligo, ma nibża minn xejn, ma jinkwitani xejn, għax xi darba rid immut. Il-fatt li inti ħatmut, dik diġà għandha tkun motivazzjoni biżżejjed illi issa ċans. Għax jiena żgur mhux ħajti kollha law, jekk ħa nagħmel xi ħaġa għalija għal ta' madwari, issa rrid nagħmilha, mhux meta l-aħħar isqat jiġi li xi ħaġa u nitlaq minn hawn. Mela il-fatt li inti tinduna li ħatmut, diġà għandu jimmotivak biżżejjed biex dak li għandek tagħmlu. Għax illum qiegħed hawn għadha ma tafx. Number 1. Sewa. Number 2. Xi jbeżżani b'mod forsi fiżiku. Tgħid li jien għandi fil-familja min ibati mid-dijabete, mill-pressjoni, mill-mar tal-qalb. Naf minn xi xaddew, ma rridx ngħaddi minnha. U ħankun realistiku. Iktar ma inti għandek qrib nies tiegħek illi għaddew minn xi ħaġek, ġenetikament hemm iktar ċans illi inti tgħaddi wkoll. Forsi qed nidher ikraħ però hija l-pura verità. Dik hi l-verità. Illi jekk jiena ġenetika. Hawn min Matteus aqqas biss għandu minnu madwaru jew għax ma jirrispettax, jew inkellax m'għandux il-gazz li għandek inti. Illi dak li jkun ma jġbiddux l-attenzjoni. U naf ħafna nies li jkun qed inisegwuna u ninkwieta u jiddispjaċini li għandi telespettaturi hekk. Illi l-ħajja tagħhom hija mis-soddal fuq is-sufan, sigaretti minn ħin għal ieħor, ħajjeklu xi ħaġa u għaddiju li jgħidulhom it-tabib imorru għaċ-check-up kollu u jmorru jaraw da, imma mbagħad jerġgħu jkomplu din ir-rutina. U din naħseb illi jekk qed tissegwina inti bħalissa għandek il-xi ħadd illi mhux biss jista' jiggwidak kif teleb din il-marda li għal xi hija marda psikoloġika żgur, imma aktar minn kollox kif tista' l-2019 tkun is-sena li ħadd tbiddel ħajtek. U le mhuwiex tard minkejja li għandek kemm għandek żmien u għandek kemm għandek kili illi ma jtukx l-aptit ta' xejn. Fil-daw mal-punti. Ħanżid waħda miegħek ġan, illi iktar ma inti kbira fl-età, iktar hemm bżonn li tiċċaqlaq. Inħobb inġib dal-eżempju jien ġieli semmejtu miegħek. Persuna li għandha 18 jew 81, apposta biddilt in-numbers. 1 u 8 ġew 8 u 1. Sewa. Jekk il-persuna ta' 18 bdiet tagħmel l-exercise, il-bidliet fiżiċi u forsi fir-rapport tad-dem tagħha tajjeb meta tmur tagħmel test tad-dem, mhux ħatara bidliet ta' barra minn hawn. Jekk hija għandha 18 imma tal-81, il-lanġli hemm min jgħidli pereżempju issa sirt nilħaq niġġebbed għal tazza li għandi fuq il-kabord, sirt jinnexxieli nimsaħ minn fuq il-wiċċ tal-kabord, sirt pereżempju niddendel u nagħmel il-portieri biktar kumdità, sirt ma naqtax nifsi nitla' taraġġ, qed inħossni iżgħar, l-għada missaħħaħli. Għamilt it-testijiet anke tal-għada u sabuli iktar b'saħħtu anke minħabba l-hip density u dal-affarijiet. Ġifieri dawn huma mbagħad affarijiet li ħatorhom litteralment fuq numri printjati fir-rapport tiegħek, apparti kif ħatħossok.
Ġifieri jekk dan inti kif ġibt l-eżempju inti persuna mis-sodda s-sufan, min jaf kemm tkun iġġamjata. Ajma dari, ajma spallejja, xbajt nibla pinnoli, di jisbaħ. Ekku, diki. Daqshekk, tant qed nieħu pilloli, xbajt. Dik hija realtà li sfortunatament qiegħda qudiemna bħalissa. Jiena nara bajnejja, ġifieri jien għandi familjari li mhumiex daqshekk il-bot minni, illi jgħidu kien għandhom nibla pilloli, kien għandhom tibla pilloli, anke jkunu herbil, mhux bil-fors mediċina. Iwa, ma dak ta' jomlok għal raġuni. Ma sax taqbu tagħhom inti bla ma tistenna li mbagħad eżempju tkun qed tirtot jew xi side effects oħrajn, jiġifieri fġieħ is-sewwa jekk inti fdajt lil xi ħadd bħalma huwa tabib, għamel li qed jgħid. Dak hemmhekk m'hemmx xi tnaqqas fihom, timxi magħhom. Issa, jekk trid tnaqqas, pereżempju ħanaqbad mal-każ ta' diabete u pressjoni, għandek l-aqwa żewġ għodda f'idejk. X'tiekol u kif tiċċaqlaq u jekk tiċċaqlaqx. Sewa. Jiġifieri jekk inti ħadd tagħmel exercise regolari u ħatikol sura ta' nies, tajjeb issa sura ta' nies hemm ħafna teoriji tiegħu, però ħanaqbdu punt wieħed żgħir għax semmejtu inti vera ħadd gożbih ġan. Il-famuż ikel ġol bottijiet. U int semmejt il-piżelli, kas eċċellenti. Dak il-piżelli kieku minflok nixtruh frozen, flok ġobott, l-istess piżelli għamilna pass kbir il-qudiem. Ma dak li jkun forsi ġenwinament jieħu il-ħaxix għaxejtu hija piżelli. Imma jekk ikun ifriżat huwa ħafna ħjar u ħanappella minn hawn milli jkun ġobottijiet. Mela dik number 1. Fl-2019 armi kemm jista' jkun preservatives mur għall-ifriżat. U lill-livell tiegħek. Ġifieri l-ewwel dawk kollha li ċemplu u jgħiduli għax m'għandi xejn pjanat taf. Mela l-ewwel pjan li jrid ikun huwa olli l-livell tiegħek, l-istandard tal-kċina tiegħek u mhux billi tixtri amara ġdida ta' billi kif qed ngħidu ma tixtrix prezzijiet għoljin għaliex matul iż-żmien ħajġu għoljin ta' bottijiet. Dik number 1. Number 2, idealment dejjem taħseb minn qabel. Issa, jekk jien għandi ċans li forsi nqatta ħafna ħin id-dar u nista' nipprepara dak il-ħin stess, fajn, għax il-frisk ma aħjar minnu. Però għal min forsi qed jarana l qiegħed bil-holidays mhux soltu jkun id-dar, kemm hu ideali illi nhar ta' ħadd eżempju tipprepara bi 3 ijiem minn quddiem. U skonċiex, naturalment hemm ikel li jitlaq, eċetera. Però hemm ħafna ikel li anke nistgħu nsajruh minn qabel u nifriżawh. La tkellimna fuq il-friża u mbagħad dakinhar filgħodu tħallih pereżempju jittowja jew tuża xi sistema tiegħek u naturalment tista' tieħdu miegħek fuq ix-xogħol, l-iskola. Inti fejn sejra? Inti qed tissuġġerixxi bħala t-tieni punt illi sajjar li għandek is-sajjar taħlix. Ekku. Friża biex imbagħad issibu faċli biex tużaw u tkun qed tifranka l-flus u tifranka kaloriji żejda minn ikel li. U di interessanti, għalfejn tifranka l-flus. Tifranka l-flus għax inti sajjart porzjon. Mhux waqaft eżempju jien naf għand tal-kantuniera u jekk għandu pizza daqshekk xtrajt 3/4 minna forsi armejta għax imlietek imma kilt kemm suppost. Mela vera l-ikel li huwa aktar sustanzjuż u aktar għoli, naturalment. Però għax inti qed tikol porzjon, tispiċċa tifranka aktar milli tberbaq. Dik huwa punt kruċjali għax inti qed tikol bil-qis. Dik fundamentali oħra. Number 3, x'jiġri normalment dan iż-żminijiet ġan, ħafna nies ikunu jixorbu. Iva. Meta tkun qed tixrob ħafna spirti, alkohol, eċetera qed ngħidu, l-ilma tiegħek tajjeb f'ġismek ħajkun naqas mod sinifikanti, weħlit li. Allora x'iridu nagħmlu? Idu nixorbu aktar minn qatt qabel, speċjalment dan iż-żmien. Trid tgħin ruħek jerġa' jibda jitnaddaf issa. Il-famuża detoxification. Prosi, issa. Hawnhekk importanti nagħmlu parentesi importanti immens. Dan il-famuż detox, jew detoxification, importanti li jibda mill-affarijiet bażiċissimi bħalma huwa li żżid ħafna iktar ilma, number 1, u tnaqqas b'mod drastiku dak it-sokkor illi inti kont qed tiekol. Jiġifieri soft drinks. Naqsek, inkella minti qed titnaddaf xejn, jew tnaddaf ftit u tkompli tħammeġ, ħanużaw dik il-kelma. Number 2, di xi ħaġa ta' detox li dan iż-żmien tkun trendi ħafna, mhijiex xi ħaġa li għandek iżomma għat-tul ta' żmien. Le. Fil-fatt studji sabu li għandek iżomma mhux aktar minn 3 ijiem bejn 3 u 7. U x'jiġri fih, da ma jiġri xejn ta' barra minn hawn. Imma normalment ikun issuġġerit minn nutritionist jew dietitians jew ġieli anka tobba. Illi dak li jkun inaqqas l-ikel illi forsi huwa aktar jinvolvi tisjir u affarijiet u jmur iktar affarijiet raw. Mela forsi affarijiet illi inti laħlaħthom tajjeb u mbagħad għaddejthom minn xi smoothie. Jew pereżempju għamilt xi serid literalment billi sempliċement neħħejt il-bex forsi sa kien hemm mal-ikel u kiltu. Immorru iktar għan natural. Tajjeb. Imma kieku nibqgħu dejjem ħajjitna hekk,
tikol inti ta' damu brokli biss, anka minnu vegetarian ħajajdlek, isma, ma dawk it-nej biss ħajtek. mhux ħajja. Dik ħajja. Ġifieri anka vegetarian stess għandu għasla kbira ta' ħaxix minn fejn jiekol. Dik x'tallimna. Illi inti għandek bżonn kollox il-proteini, il-karboidrati u anka xaħmijiet tajbejn. Ġifieri billi ħadd titnaddaf ma jfissirx li għandek tibqa' biha. Ġifir dan iż-żmien ukoll wieħed jeduka lilu nnifsu b'riċetti ġodda li jagħmlu sens. U mhux tgħid għax jiena semmek naf, le, uża l-internet, jekk ma tafx tuża l-internet staqsi, hemm il-kodba hija ħasra minn fejn wieħed jista' jixtri. U tafx ħanżid miegħek ġan biex nagħlqu biha. Mawx bħalek. Issa mhuwiex iż-żmien li teduka ruħek biss, huwa żmien li teduka ruħek u tieħu l-azzjoni. Għax tista' tkun Einstein taf kollox jekk minnu ma tagħmel xejn. Fejn inti ħatibqa', anzi, ħatmur lura. Għax il-bniedem jew ħajmur il-qudiem jew lura. F'kollox hekk biex nibqgħu eżatt fejn aħna qatt u qatt. Il-qudiem jew lura. Grazzi ħafna lilek Matteus, mill-qalb kellna dan l-appell u fidejk biex tagħmlu tiegħek u timxi fuq il-kelma ta' Matteus għaliex il-ħajja tiegħek. Tiswa issa stalik kemm tot jew kemm tagħti valur għal din is-sena u għal ħajja ta' madwarek. Fidejk biex tkun qed timxi l-qoddim u aħna ħankomplu mexin l-qoddim hekk kif magħna jiena qatt ukoll Carlo Borg Bonaci minn hawn u Teleshopping Bot.